Il-Partit Nazzjonalista huwa partit mibni fuq il-prinċipji u valuri sodi. Partit b'ħidma kontinwa minn grupp wieħed magħquq li qed twassal biex pajjiżna ikollu gvern alternattiv, viżjoni li l-ġid komuni jkun fiċ-ċentru tiegħu. Hekk sostna s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammidimek waqt li kien qed jieħu sehem fil-programm feedback fuq Net FM. Huwa qal li Jason Azzopardi u Adrian Delija huma żewġ politiċi impenjati ferm fil-ħidma tagħhom favur il-pajjiż u kontra amministrazzjoni Laburista li hija mifnija bil-korruzzjoni u bil-kriminalità. Francis Zammidimek qal li bħala Malti ma tistax ma tweġġax meta tara kif dawn l-aħħar snin kienu mifnija bil-korruzzjoni ta' gvern Laburista. Għalhekk huwa tkellem dwar kemm huwa importanti li l-ewwel ingredjent ikun laqda sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jiġġedded u jirnexxi u jkun gvern alternattiv. Mingħajr tiegħu il-President Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi Kalaxxone wassal messaġġ ċar ta' kuraġġ u insista li l-Partit Nazzjonalista huwa partit mogħli b'nies differenti u din minn dejjem kienet ir-rikkezza tiegħu. Huwa tkellem fuq ix-xogħol imprezzabbli li qed jagħmlu Ivan Bartolo u Martina Caruana fl-irwoli rispettivi tagħhom. Bil-ħidma kollha tal-Partit Nazzjonalista fi grupp wieħed magħquq li qed twassal sabiex pajjiżna jkollu gvern alternattiv viżjoni. Is-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino tkellem dwar l-uffiċċju kuntatt li qed jaħdem il-binja tad-dar ċentrali. Michael Piccinino tkellem ukoll dwar it-tliet temi li ppreżenta l-Partit Nazzjonalista aktar kmieni din il-ġimgħa, temi li jinkludu 14 il-klaster illi fuqhom se jibbaża l-politika tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li jmiss.